11-il sena ilu Charles Cassar kien jimxi, anki jekk b'diffikultà minħabba diżabilità li ilu jbati minnha sa minn mindu kellu 18-il sena. Ma' TVM News stqar li aktar ma bdew jgħaddu snin saħħtu bdiet tmur lura fejn kien jaqa' ta' spiss u ġieli kellhom jiġbruh in-nies. Kont miexi, waqgħet, provajt inqum, kont ġi ġambagħti biex inqum, imma dakinhar ma stajt inqum xejn. Ġi kienet tiġi tgħin il-mara, naraw se nagħmlu. Insomma, mor fl-isptar, għal ndew bżonn wheelchair. Imbikkem Charles spjega li qalbu tuġaw ħafna għaliex minn raġel u missier li kien jipprovdi għal familtu spiċċa ta' pis l-aktar fuq martu Joanne. Ma nafx jaqbduni dwejja. Dwejt għala hekk. Għassin stess ma naf. Killa ħaġa, ma nista' nagħmel xejn, naf li kont nagħmel kollox, xuf daqqa waħda ma nafx. Ma nħossha wissu. Ma nara l-mara tbagħti miegħi, meta naf nista' nkun tajnuna liha. Għalkemm tagħmel kollox miegħi, xorta naħoss xi ħaġa nieqsa fija. Fil-ftit ħin illi konna fid-dar, innotajna kif Joanne ma tiqafx għaddejja bix-xogħol biex familta ma tbatix. Imma titkompli, ma tistax tajt tiqafem għax ġaralek hekk u ġaralek hekk. Tittaqbad fil-ħodu tara x'għandek u tippuxja ruħek. Il-ħolma ta' Charles li ħajtu terġa' ftit lura għan-normalità b'van speċjalizzat li jista' joperah bideh biss u li jgħinu jkun aktar indipendenti. Jolli bżonn appuntament l-isptar battu mort. Mux jitnara kif ħan għamil biex immur, transport ma jkollix. X'dol stanna ma tiġi mix-xogħol, naw kif ħan għamlu biex immur biex taparsa noħroġ nara. Charles qal jħossu grati li għandu mara u tifla li jħobbuh bla qis u għalhekk se jibqa' jissielet biex jerġa' jiġi żmien li jkun hemm għalihom. Id-Disability Pride Month infakkar f'kull xahar ta' Lulju beda mill-Istati Uniti u jservi biex ifakkar l-isfidi tal-komunità tad-diżabilità madwar id-dinja u biex is-soċjetà taraf l-abbiltajiet u l-inklużjoni tal-persuni b'diżabilità. Dan ix-xahar f'Malta jiġi mfakkar minn bosta qdiet u entitajiet fosthom il-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità u l-Aġenzija Support.